ġie. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Nagħti l-għodwa tajba lilkom miġbura f'dan is-santwarju għażiż u lil dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi soċjali, partikolarment permezz ta' UTV. Illum il-Knisja tiċċelebra l-San Vincenz de Paul, reliġjuż illi ta' ħajtu biex il-karità tal-Vanġelu jpoġġiha fil-prattika għal plifqar fost il-fqar. Mhux ta' bxejn l-Vanġelu illum se jgħidilna Ġesu ġie moti fidejn il-bnedmin. Xi tfisser dik il-kelma moti? Ejja wħud nitolbu maħfra mid-dnubiet u n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem u bl-emil billi ħallejt mirjieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, nitolbu. Nofru s-sagrifiċċju tal-Quddisa għal Bernard Buġejja u l-mejtin tal-familji Borġ għad-Zoppardi. O Alla, inti saħħaħt virtujiet kbar is-saċerdot San Vincenz de Paul fl-appostolat tiegħu għas-salvazzjoni tal-foqra, għal-formazzjoni tas-saċerdoti, għamel li nħeġġu bl-Ispirtu tiegħu biex nagħmlu dak li nitalmu minnu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija, erfajt għajnejja u ħarist, u wara kien hemm raġel li fidu kellu ħabel biex ikis. U jinetlu, fejn inti sejjer? U hu weġibni, sejjer inkis il-Ġerusalem biex nara kemm hu l-wisa tagħha u kemm hu it-tul tagħha. U wara l-anġlu li kien kellimni waqaf u anġlu ieħor resak jiltaqa' miegħu. U dakkallu, iġri, kellem il-dak iż-żagħżugħ u wejdlu, Ġerusalem tkun mamra bħal bliet mingħajr swar, dak skemm ikun hemm nies u bejjem ġo fija. U jien inkun għalija oraklu tal-mulej ħajt tan-nar madwarha u nkun is-sebħ tagħha f'nofsa. Għajad bil-ferħ u nfex filena bint Sijon, għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok oraklu tal-mulej. U ħotra kbira ta' ġnus jingħaqdu dakinhar mal-mulej u huma jkunu il-poplu tiegħi u jien nammar f'nofsok. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr il-Alla, sam responsorjali ngħidu flimkien. Il-mulej ħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej ħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-mulej, xandru għal-bot fil-Gżejjer, ejdu, dak li xerret l-Iżrael jiġbru u jħarsu kif raj iħares il-merħla tiegħu. Il-mulej ħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda il-Ġakob, ħelsu minejt wieħed aqwa minnu, għat jiġu u jannu fuq l-olja ta' Sijon u wiċċhom jiddi minħabba it-tieba tal-mulej flimkien. Il-mulej ħarisna kif raj ħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu iġbejbiet bisfin, jifirħu żgħażagħ u x-xjuħ. Jiena nbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħhom wara il-hem tagħhom flimkien. Il-mulej ħarisna kif raj iħares il-merħla tiegħu. Jekk iġobkom inkomu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja, alleluja,
is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu keret il-mewt u dawwa l-ħajja permezz tal-Evanġelju. Alleluja! Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, waqt li kulħadd kien imnixxef blaġeb quddiem dal-kobor li ma bħalu ta' Alla, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: iftħu widnejkom sewwa għal dawn il-kelmiet. Bin il-bniedem għandu jkun moti fidejn il-bnedmin. Iżduma ma fehmuhx dal-kliem u baqa' mistura għalihom, hekk li ma qabdu xejn minnu u beżgħu jistaqsuh dwar dak li kien qal. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bil-qari tal-Evanġelju nindafu mid-nubiet tagħna. Ġesu ġie biex jaqdi, mhux biex jinqeda. Tant li l-Vanġelu kollu juri dil-lotja ta' Ġesu. In-nies għadhom mistaġba bil-mirakli u dak il-ħin jgħid: iftħu widnejkom sewwa. Ma ġejtx biex nieħu xi ħaġa minn għandkom. Ġejt biex nagħtikom il-ħajja. U mhux biss nagħtikom xi ħaġa, imma nagħti lili nnifsi lilkom. Attenti. Għax fil-konsagrazzjoni bin il-bniedem huwa moti, se nisimgħu l-kelmiet danu ġismi, kelmiet prezzjużi fl-aħħar ċena. Danu ġismi li jingħata għalikom fit-qarbin fl-Ewkaristija biex min jiekol minn dal-ħobs ma jmutx. Min jieħu sem fil-quddisa u jitqarben bil-fidu kif suppost ma jmutx, imma jgħix u jgħix għal dejjem. U għalhekk Ġesu f'dal-Vanġelu qasir ta' dalgħodu: iftħu widnejkom sewwa. Bin il-bniedem ġie biex jingħata. Jiġifieri biex lilna jtina lilu nnifsu, ġismu moti għalina biex aħna ma mmutux. Ħajtu motija għal bniedem biex ma jintilifx is-salvazzjoni. U jekk illum il-jum tas-Sibt ħarsitna tmur fuq il-Madonna, għax waqt li s-Sibt huwa l-jum ta' Marija, il-ħadd huwa jum il-mulej. U s-Sibt Marija il-Madonna tħejjina għal jum il-mulej, għal jum tal-ħadd. X'tallimna l-Madonna? Li ħadet mill-eżempju ta' Ġesu. Ta' tħajjita għalih. Beżet tejtiva, beżet, imma qalet hawn jien. Ta' tħajjita għalih fl-għajnuna tagħha lil din it-tarbija biex titwielet. U meta mbagħad Erodi rid joqtol dit-tarbija, il-Madonna u San Ġusepp jitilqu lejn l-Eġittu. Tagħti ħajjitha meta xmun fit-tempju jgħidilha: sejfa jinfidlek qalbek għax dat tifel għad ikun il-qawmien u l-waqa' ħafna. Din l-istess mara li taqbes għall-arajjes f'Kana tal-Galilija. Din l-istess mara li tieqfa wieqfa ħdejn Ġesu fuq is-salib fuq il-Kalvarju, partikolarment fl-agonija ta' Ġesu. Din hi l-mara li tibqa' temmen u toqgħod f'nofs il-Knisja, f'nofs iċ-ċenaklu, titlob mad-dixxipli tistenna l-Ispirtu Santu. Bir-raġun. Ġesu illum jgħid lilna: iftħu għajnejkom, ma qed nitlobkom xejn. Iftħu widnejkom, jiena qiegħed biex ninata għalikom. U meta nifhmu dan, nibdew ninataw bħal Ġesu u bħal Marija. Għax bin il-bniedem
għandu jkun moti fidejn il-bnedmin. Saħan sitra biex joqtluh, saħan sitra biex iżebilħuh. Iva, illum il-Knisja wkoll tgħaddi minn dawn l-istess mumenti. Imma dan l-istess aħbar ta' Ġesu moti aħna naraw hemm barra. Moti fidejn li mhumiex xierqa. Immaġinaw dawk li dejn fit-tqarbin sagrilegu. Moti fidejn bnedmin li għandhom intenzjoni teħżiena biex ifarku familja, biex jagħmlu d-deni. Moti fidejn nies illi ma jixirqilhomx dak li qegħdin jagħmlu. Ejju nkomplu din l-Ewkaristija mis-santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Ekku nitolbu lill-Madonna tgħallimna xi fisser ninata. Partikolarment xi nisimgħu l-kelmiet tal-konsagrazzjoni. Dan hu ġismi, dan hu Ġesu, moti għalikom u għas-salvazzjoni tagħkom. Ir-resqu issa lil mulej it-talb u l-intenzjonijiet tagħna għal Papa Ljun l-Isqof Anton fit-triqtu lejn l-emigranti fl-art tal-Awstralja, l-emigranti ta' Sydney u ta' Melbourne partikolarment. Nitolbu biex il-Knisja kollha, partikolarment is-saċerdoti li se jippritkaw għada u l-lejla, id-djakni, l-katekisti, namlu minn din il-kelma lotja tal-bniedem biex jersaq lejn Alla. Nitolbu ismana il-paċi dinja mtertaqa, paċi fil-qlub, paċi fil-familji u paċi fejn il-gwerer. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu għal dawk illi dalodu deħlina l-operazzjoni. Dak ir-raġel illi irċieva risposta li għandu mart terminali u baqalu ftit ġimgħat. Nitolbu għal dawk illi ġew hawnhekk qed jitolbu wilt biex ikollhom baby tarbija. Nidħlu fil-ward ta' tfal fejn il-ġenituri għandhom xi ħadd minn uliedhom marit. Nitolbu għalina, għal kull wieħed u waħda minna, biex nifhmu r-rigal sabiħ tal-għotja ta' Ġesu. Nitolbu bl-interċessjoni tal-Arkanġli, issa li qegħdin qrib il-festa ta' San Mikiel, Gabriel u Rafael. Ir-resqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. U Alla inti tajt il-grazzja lis-saċerdot San Vincenz de Paul biex ifisser ħajtu fuq il-fitma li tajtna. Għamel li bis-saħħa ta' dan is-sagrifiċċju aħna nsiru offerta li lilek toġbok bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l-fuq u niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna
sewa u xieraq mulej tajjeb u taġita salvazzjoni tagħna dejjem kull kien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Bil-ħajja tal-aġib tal-qaddisin tiegħek timla l-Knisja b'qawwa ġdida tagħti xhieda ta' mħabbtek. Tħeġġiġna bl-eżempji sbieħ tagħhom u tilqa' t-talb li jagħmlulek għalina. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaruk u bil-qalb intennulek. Qaddis. Osanna fl-oli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, intlajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata minn rajħibati għal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi, reġa' raddi l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Aw min tiegħek nistennewk. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr. Int oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Bernard Buġejja u l-mejtin tal-familji Borċa Zoppardi. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, kagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Vincenz de Paul u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb issa li għandna l-Ġesu intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom islim tiegħi tħaresx lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim waqda li trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxejn.
nejdu flimkien ħaruf talla li tneħħid nubiet ta' dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet ta' dinja ħenna għalina. ħaruf talla li tneħħid nubiet ta' dinja. Danu il-ħaruf talla. Danu li jneħħid nubiet ta' dinja. Ħenjin dawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem. issa fiskiet kien ħallu din it-tqarbina din l-Ewkaristija timlina bil-grazzja biex nindunaw li anke Ġesu illum qiegħed jingħata għalina. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Nitolbu. Miċċo kontana nitolbuk biex b'dan is-sagrament tas-sema nitqanqlu bl-eżempji sbieħ ta' San Vincenz de Paul u jkollna l-għajnuna tat-talb tiegħu. Ħammorru nxandru l-bxarat tajba fuq il-passi ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna u li jgħix u li jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Hekk infakkarkom li fl-aħħar tal-Quddisa
nselmu lil Madonna b'dak li xtaqeti, it-talba tat-tlet Ave Marijiet biex nitolbu għalina hawnhekk preżenti u għalikom illi qegħdin issegwuna mid-dar, imma partikolarment dawk li ma jistgħux jiġu u dawk li qatgħu qalbhom jiġu. Jiġifieri dawk li talbu l-grazzja u ma qalgħux. Hekk nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna. Fl-aħħar tal-Quddisa ngħidu wkoll it-talba l San Mikiel għax nhar it-tnejn hija l-festa tal-Arkanġli Mikiel, Rafiel u Gabriel. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tal-edewa. Rażnu Alla. Itfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern, ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew għat-telfien tal-erwieħ hekk ikun. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Kafini, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm, morru fil-paċi ta' Kristu.